Ronald Pisani, mill-Ħamrun. Konna noqogħdu wara l-Kisa tal-Kunċizzjoni e mekka ħdejna kien joqgħod is-Sur Mast Carmelo Xkembri li jiġi missier Brian Xkembri. Kont imu nuħu l-lezzjonijiet għandu. Kont qed ngħidlek ta' kelli xi 14 years dak iż-żmien anke inqas naħseb. Qabel imma kien hemm żewġ ġuventur. L-aħwa Grixti kienu, kienu mużiċisti t-nej. U kont nieħu it-talim minn għandhom jiena. Dak iż-żmien kien hawn l-epoka tal-grupps tal-kiterri, taf inti, kulħadd imġennen taktas minn il-Beatles u hekk aħna konna żgħar u kulħadd kien jaħseb li huwa Paul McCartney. Insomma, konna daw, nistudjaw il-kiterra wkoll. Konti immurant is-Sur Mast paċi l-Marsa. Biex dejjem kelli ħajra jiena lejn il-klassiku ma nafx għaliex. Kont xrajt violin second hand niftakar u kont immur għal-lezzjonijiet il-Belt il-Malta Society of Arts. Lejn tmiem is-snin 60, Ronald daqqa l-ewwel darba mal-Orkestra tal-Manuel. L-ewwel kunċert li kont daqqejt mal-orkestra bħala part-timer. Kien l-okkażjoni kien ġi il-Prinċep Karlu tal-Ingilterra u t-tifel tar-Reġina dak iż-żmien u kienu għamlu kunċert għad-dunur tiegħu jiena kont daqqejt niftakar dikinhar. Jiena qaskelli għaw il-biss adattat biex indoqqu fl-orkestra taf bil-frak u l-biss iswed u da. U kont mort il-belt u krejt il-ħwejjeġ li ġifieri ġiet titsal sola mill-ħu għaliex jekk dak iż-żmien lajġi ġliri, kont tlet liri biex nikkrissjut. F'Jannar tal-1971, Ronald sar full-timer mal-orkestra tat-Teatru Manuel. Audition l-ewwel kienu jisaqsu ħafna mistoqsijiet fuq il-mużika u kompożituri, whatever, qed tifhimni, mbagħad. Kien iġib lek parti biex iddoqqa. Sajt ridi. Meta dħalt sekond violini jiena fil-bidu sewwa bil-dina u hekk jaqbillek e voliri, qatt ma jaqbillek laqas li kieku jkollok l-istandards ta' prim. Kont għadni dak iż-żmien nidħol ira kemm kont ili sena. U kont kien ġej għall-festa ta' San Gajtanu l-Ħamrun. U aħna kienna t-tradizzjoni li l-għada tal-festa immorru għax-xalata. Kien hemm George Spiteri u Joe Corrado għajkun għed jitkellmu, waħdejhom għattilhom isma', għattilhom kif nagħmel ħalli nieħu ġurnata lif forsi tieni l-għada tal-festa, ma dawk qed tħarsu lej xulxin. Ija għall-imur, għall-imur għan t-Sur Mast, għall-jara, għall-li għajlu għal-ċiċ, għabbat, għall-li għandek bżon. Għatlu Sur Mast, għatlu għax għandek bżon, ġurnata lif. Għall-li ġurnata lif, għall-li menti għandek bżon, na? Għall-li għatlu ija, għall-li marċiċ, għatlu biex mur il-xalata jina. Għall-li xalata xalata, għall-li mux kull-jum xalata jintu, għall-li jitlaq il-barra. Ronald avvanza u minn sekond sar prim. Għamilna konċerti kbar u żbieħ li niftakar jien. Ronald da qudiem kapijiet ta' stati, fosthom il-President Taljan Giovanni Leone u l-Kurunel Gaddafi tal-Libja. Kien hemm strumenti li ma kenniex, allura kienu jagħmlu replacement. Darba kien hemm bżonn. Li tindaq il-harpsichord. Għas kien hawn Malta harpsichord. U it-tifel ta' Sur Mast Sammut, Twani Sammut, l-pjanu l-ħamer saw l-mrietel fil-ponta waħlu l-om pins kienu biex id-daqqa li jagħti fuq il-korda. Issa qed tinqarras, qed tifhimni, u kien qed ġiet ħanajdlek, taħseb li qed tisma' l-harpsichord. Darba l-orkestra kienet qed tagħmel il-provi fit-Teatru Manuel. Provi mal-kor. Kien jieħu sehem fih da
Spiru Sant kien joħroġ għamel ħabta għal-politika, kien wieħed mill-ħamrun, kien bniedem għall-lajbierek, qed tifhem għall-arsjaq bdek bidu, għax kellu saħħa kbira, u insomma ma nafx is-surmaqs kien ikkoreġieh tagħna xi ħaġa. Sammut. U dal-imbierek Spiru qabżitlu, ċinga ma naf ġaralu, niżel minn wara net, Marija tal-Karmlu beda jifrex il-kulmin kien quddiemu. Biex imur għas-surmaż da, sa tattant liħor, bez dabbar rasu. Ronaldu huwa magħruf għall-kidba tal-marċi, u sħabu ma kinux jiddejqu jdoqquhom. Darba kien hemm ħin il-breaking, u tlaqajna, naħseb kienu sitta min-nies hekk, bil-klarinet, bil-kurunetta, liħor bid-drums, u biex idoqqu dal-imbierek marċ tiegħi. U konna fil-kamra ta' barra niftakar. Sadattant joħroġ is-surmaż tal-ħina sammut. Għalinna hawnhekk qed tagħmlu hekk, għalinna hawnhekk ħdejna għaw it-tifla ta' Mintuf, hemmhekk ħdejna eżatt, taħtna kienet toqgħod it-tifla ta' Mintuf. Il-marċi ta' Ronald magħrufa sew. L-ewwel ma ktibt il-każin ta' San Gejtanu l-ħamru, jibdew jitolbuk. Ħafna każini, ju sallu ma għandi fuq mit marċ. Ronald jaħdem ukoll bħala marmista. Skultur fl-irħam. Fis-snin 80 xogħlu beda jinogħġob. Kienu qed ituna ħafna xogħol. U bdejt naħdem u salarju ngħidlek il-verità ma tantx kien sewwa. Qed tifhem kien ħafna jaqbilli u fl-aħħar iddeċidejt li għandi nieqaf u mmur u mbagħad naħdem f'da xogħol full time u nitlaq il-mużika. Spiċċajt xi knita 20 ta' April tal-87. Ronald għandu ħafna xogħol tal-irħam fi knejjes f'Malta, Għawdex, ir-Renju Unit, l-Awstralja u anki l-Brażil. Huwa baqa' jħobb il-mużika u għadu jdoqq f'postijiet differenti. Kif kun nerġa' nitwieled, il-mużika hija nerġa' naqbad sabiħ wiesa.